Il-Ministru Rodrigo Galdes parta ta' appartament fix-xara għal biċċa art fl-Arp li mat partit sar mal-iżviluppaturi Joseph Portelli, Marka Ġus u Daniel Refalo. Dan ġi żvelat mit-Times of Malta kif fl-istorja pubblika tal-ħadd sar magħruf it-tieni deal privat tal-Ministru tal-Housing Rodrigo Galdes ma' dawn l-iżviluppaturi. L-istorja tgħid ukoll illi għax il-proprjetà kienet tiswa aktar mill-plott, l-iżviluppaturi pattew għad-differenza fil-prezz billi għamlu xogħlijiet għal Galdes fis-sit. Il-plott kien jiswa 100,000 euro u l-appartament ta' Galdes kien jiswa 135,000 euro. Skont l-istorja ta' Times għal dan l-appartament, Galdes kien ħallas 45,000 euro meta xtraħ fl-2015 minant żviluppaturi ieħor. Skont it-Times jidher ukoll li l-idea ta' tpartit ġiet minant il-Ministru tal-Housing Rodrigo Galdes. Apparti dan kollu jidher li Galdes kien ukoll xtara dar f'Ħal-Qormi għal 75,000 euro lura fl-2017. Iż-żewġ proprjetajiet li spiċċaw fid-dominju pubbliku fl-aħħar jiem huma biss tnejn minn din il-lista sħiħa ta' proprjetajiet illi Galdes xtara fl-aħħar snin, inkluż proprjetajiet fis-Qallija u fir-Renju Unit. Brabta ma' dan, il-Partit Nazzjonalista permezz ta' stqarrija saħaq illi dan l-iskandlu qed ikompli jħabbel il-kobba tal-istorja ta' Rodrigo Galdes, apparti li ġie spjegat il-fatt li l-Ministru responsabbli mit-qassim tal-akkomodazzjoni soċjali kellu l-fortuna li jagħmel dil tajjeb ieħor fil-proprjetà. Dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista saħaq ukoll li waqt li Galdes jitħanser u li jidnaw il-familji tagħna ta' kuljum qed jiffaċċjaw diffikultajiet biex jiksbu l-ewwel proprjetà tagħhom. Apparti minn hekk fl-aħħar jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg sejjaħ ar-reżenja ta' Galdes sakemm jiġi mnadda f'ismu u isem il-Gvern Malti anki fid-dawl tal-kriżi fil-prezz tal-proprjetà.